Il-Euro Pride f'Malta hija opportunità għal moviment favur Ewropa iktar inklusiva. Dan kien il-messaġġ li għaddiet is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg kif kienet tieħu sehem fil-Pride March f'Madrid, Spanja, meqjusa fost l-ikbar fid-dinja. Fl-indirizz tagħha Buttigieg saħqet li f'Madrid qed tkompli tkun iċċelebrata d-diversità ta' kull individwu filwaqt li jkun hemm aktar promozzjoni għad drittijiet indaqs għal kulħadd. Hija qalet ukoll li Madrid hija fost l-aktar bliet li toffri sens ta' għaqda u sigurtà għall-komunità LGBTIQ+ dan filwaqt li nnutat il-progress li għamel pajjiżna fl-aħħar 10 snin fejn pajjiżna kien meqjus wieħed mill-aktar stati konservattivi fl-Ewropa u issa pajjiżna huwa l-aqwa pajjiż fil-qasam tal-ugwaljanza. Is-Segretarju Parlamentari tenniet li l-Gvern Malti huwa kommess li jkompli isaħħaħ id-drittijiet LGBTIQ+ anke fil-kultura u l-valuri mhux biss f'livell ta' leġiżlazzjoni. Hija saħqet li t-tolleranza mhijiex biżżejjed kif ħeġġet lil dawk preżenti biex iżuru pajjiżna bejn is-7 u 17 ta' Settembru. Buttigieg temmet l-indirizz tagħha tajt li l-Euro Pride f'pajjiżna se tkun qed tgħaddi messaġġ favur id-dinjità u rikonoxximent tal-identità ta' persuna mingħajr biża' jew mistħija.